Ġie inawgurat it-tielet ħab speċjalizzat għal vittmi tal-vjolenza domestika fl-Imtarfa li mill-ħamis beda jservi li Tramuntana ta' Malta b'servizz essenzjali 24 sija kuljum. Dan hu pass ieħor kruċjali fl-istrateġija nazzjonali biex din il-pjaga soċjali tiġi indirizzata bl-aktar mod effettiv, sensittiv u eqreb tal-komunitajiet. Dan il-ħabb huwa t-tielet wieħed tax-xorta tiegħu fil-pajjiż wara dawk ta' Santa Luċija u r-Rabat Għawdex u jagħmel parti minn netwerk nazzjonali ta' postijiet mamrin b'ħaddiema mħarġin apposta biex joffri ambjent sigur, privat u adegwat għal vittmi inklużi nisa, irġiel u tfal. Il-binja fl-Imtarfa li għadha kemm ġiet irrinnovata se sservi wkoll bħala ċentru għall pulizija tal-komunità biex tkun aktar preżenti u viċin in-nies fiż-żona. Fil-faċilità tinkludi taqsima speċjalizzata għall abbużi ta' vjolenza domestika u abbażi tal-ġeneru. Il-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri qal li dan l-investiment hu parti mill-modernizzazzjoni tal-korp tal-pulizija waqt li fakkar li tali ħabb speċjalizzati jew skwadri dedikati għal reati simili ġew żviluppati biss fl-aħħar snin. Dan wassal biex kif jirriżulta minn statistika tal-pulizija iddaħlu ferm iżjed rapporti ta' vjolenza domestika, bedja ta' 6 rapporti kuljum li qed jiġu indirizzati fil-ħabs eżistenti. Aħna tlaqna minn sitwazzjoni fejn pulizija wara bank konna nistennew minnu li jifhem f'kollox, mill-ġlieda, mis-serqa, mill-investigazzjoni. U dar ridna li jkun hemm nies imħarġa foqsma speċjalizzati fil-vjolenza domestika, flimkien ukoll ma' persuni oħrajn ġejjin mill-FSWS, speċjalizzati, professjonisti li jnaqdu flimkien mal-stakeholder approach illi noffru servizz kollha flimkien. Is-Segretarju Parlamentari Rebecca Buttigieg li kienet preżenti għall-inaugurazzjoni tal-ħabb fl-Imtarfa saħqet fuq l-importanza tal-kampanji kontinwi ta' għarfien li waslu biex il-vjolenza domestika ma tibqax moħbija u tiġi indirizzata b'mod aktar miftuħ. Il-fatt li tkun hawn aktar rapporti jfisser li hawn aktar konfidenza fis-servizzi illi l-Gvern qed jinvesti fihom. Propju dan huwa t-tielet ħabb illi qed jiġi inawgurat u jidħol ukoll ma' kullana ta' servizzi oħra illi bħala Gvern qed naraw li nagħtu priorità sabiex nassiguraw li kull vittma tingħata l-għajnuna meħtieġa u anke inwettqu u nimplementaw it-tielet strateġija nazzjonali kontra l-vjolenza domestika u naraw li kulħadd jingħata servizz li jixraqlu. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa qal li l-ftuħ tal-ħabb ġdid fl-Imtarfu parti minn evoluzzjoni kbira fis-servizzi kontra l-vjolenza domestika. Fakkar li f-servizz beda f'Ottubru tal-2020 bi skwadra speċjalizzata ta' 20 uffiċjalu minn dakinhar kompla jissaħħaħ biżjed servizzi offruti. Fl-ewwel sena li waqafna s-servizz ġewwa Għawdex rajna żieda ta' 30% f'dawk li huma rapporti ta' vjolenza domestika. Illum allura twaqqif ta' dan il-ħabb huwa wkoll parti mill-evoluzzjoni fis-servizz tal-korp tal-pulizija f'dak li huma vittmi ta' vjolenza domestika u iva. Kif għamilna fl-aħħar 5 snin u nofs, kommessi li nkomplu nsaħħu is-servizz lejn vittmi ta' vjolenza domestika. Innota wkoll li Malta tikklassifika mal-aktar 12 pajjiż sigur fid-dinja waqt il-pulizija tibqa' impenjata li tkun qrib in-nies u toffri għajnuna sensittiva u professjonali.